F'diskussjoni f'Santa Luċija l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar numru ta' proposti favur aktar sostena n-negozji u imprendituri żgħażagħ. Dr. Abela ħabbar li Gvern Laburista ġdid se jvara programm ta' mentorship bis-sem ta' imprendituri lokali biex iż-żgħażagħ ikollhom l-arfin meħtieġ biex jibnu n-negozji tagħhom. Dan wara li fl-aħħar xhur tnediet l-inizjattiva Intrapriża 16 b'din waslet biex iż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u 18-il sena jistgħu iwaffqu l-ewwel negozju tagħhom sistema irregolata u responsabbli tħarisom. Se nkunu qegħdin naraw li għal żgħażagħ bejn 16 u 18-il sena nagħtuhom servizz ta' mentorship. Mentorship jiġifieri li inti ikunu qegħdin jaħdmu flimkien ma' negozjanti stabbiliti, flimkien ma' leaders fil-business world, leaders Maltin fil-qasam tan-negozju, illi jkunu qegħdin jagħtuhom il-mentorship idaħħluhom fid-dinja tan-negozju, jagħtuhom l-esperjenzi tagħhom, jiggwidawhom x'għandhom jagħmlu jew ma jagħmlux. Proposta oħra l-ħabba li jekk il-Partit Laburista jingħata il-fiduċja żgħażagħ li jwaffqu startup se jkollhom servizz ta' assistenza legali bla ħlas waqt li se jkunu eżentati iħallsu il-miżati ta' reġistru tan-negozju l-MBR fl-ewwel 5 snin mit-twaqqif tan-negozju tagħhom. Flimkien mek se nkunu qegħdin nagħtuhom servizz ta' assistenza legali biex dak kollu li jkollhom bżonn il-pariri legali kollha li jkollhom bżonn f'dak iż-żmien jingħatawhom mingħajr ebda ħlas ħalli niżguraw li nkunu ta' appoġġ sħiħ għalihom. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li Gvern Laburista ġdid se jniedi n-National Business Wallet fejn negozji jistgħu jżommu fih verżjoni diġitali ta' dokumenti, liċenzji u permessi. Hawnhekk Dr. Abela spjega li din il-pjattaforma se tikkumplimenta is-Central Data Repository fejn id-data tingħata darba tintuża biss b'kunsens u tiġi verifikata mod sigur u trasparenti. B'hekk in-National Business Wallet se jagħti aċċess immedjat għall-informazzjoni, inaqqas il-burokrazija u jħaffef il-proċessi. Se jkun qed jissejjaħ in-National Business Wallet illi fih in-negozji b'mod diġitali jistgħu jżommu id-dokumenti kollha li jgħoddu għan-negozji tagħhom, jekk humiex permessi, jekk humiex liċenzji, b'mod diġitali. U għalhekk il-ħsieb hemmhekk kif qal aktar qabel huwa li nkomplu niffaċilitaw, kif qal Stephen aktar qabel li nkomplu niffaċilitaw l-ease of doing business. Dik ittina il-vantaġġ kompetittiv.